Il-gvern qed jgħid li m'għandux għażla oħra ħlif li jkompli jaqla s-siġar għaliex hemm bżonn jitwessaw it-toroq. Din hija neċessità. Idin l-ammissjoni tal-Ministru Jose Herrera li f'kummenti lil dan l-istazzjon kien qed jirrispondi għal kontroversja dwar mijiet ta' siġar li tqaċtu f'diversi nħawi madwar Malta u Għawdex. Għandna investiment qawwi fil-pajjiż. Għandna fenomenu fejn il-popolazzjoni qed tiżdied b'7-8% u għaw xogħlijiet infrastrutturali li jsiru per neċessità. Ħadd ma jiddubita li t-toroq tagħna kellhom jitwessaw għaliex kien se jkollok bottleneck u kien se jkollok konġestjoni. Kummenti li jiġdu kif il-gvern ma kellu l-ebda pjan qabel iddeċida li l-ekonomija ta' pajjiżna għandha tikber biss biż-żieda tal-popolazzjoni li ma' deċiżjoni waslet għal pressjoni fuq diversi setturi, inkluż l-ambjent. Ammissjoni tal-Ministru li tasal biss ftit jiem wara li l-kap tal-Jobs Plus, Clyde Caruana, kixef il-pjan tal-gvern li matul din is-sena biss irid iġib 13,000 ħaddiem barrani ieħor biex jiżdiedu mal-55,000 li diġà jgħixu f'Malta. Ironikament, il-kummenti tal-Ministru waslu fit-tmiem laqa organizzata mill-Lera dwar il-protezzjoni tas-siġar u l-imsaġar. Fid-diskors tiegħu il-Ministru Herrera ftaħar li dan il-gvern għandu għal qalbu l-protezzjoni tas-siġar f'pajjiżna. Kumment li ironikament sar fl-istess waqt li madwar pajjiżna diversi proġetti nazzjonali spiċċaw fil-lenti tal-kontroversja għal massakru tas-siġar. Idealment ma jsir xejn. Daqsit bjar, idealment kollox jibqa' prestin. Ma inti trid tindirizza r-realtà tal-mument. Issa, wara li mijiet ta' siġar diġà nqerdu, il-gvern qed jipproponi liġi dwar il-metodoloġija li għandha tintuża meta dawn jinqalgħu fi proġetti infrastrutturali. Pajjiżna fil-preżent għandu 36 speċi protetta ta' siġar fosthom 9 speċi li ġew miżjuda riċentament. Dan fil-waqt li fl-aħħar żmien ittieħdet ukoll deċiżjoni li speċi bħal eukaliptus ma tintużax aktar fi proġetti tal-landscaping minħabba l-ħsara li din tikkawża u l-ammont ta' ilma li tieħu.